Il-Ministri u d-Deputati tal-Gvern qed jibqgħu jinjoraw is-sejħa tal-MEA għal apoloġija wara li feċ l-aħħar skandlu tat-testijiet tal-liċenzja tas-sewqan, skandlu li qed jiġbed il-kundanna ta' bosta. U bħalma għamel il-mexxej tagħhom id-Deputati Laburisti u l-Ministri fl-ebda ħin ma għamlu apoloġija għal dak li seħħ fl-aħħar snin, inkluż l-aġir ta' bosta persuni li jaħdmu f'ministeri varji u fil-Customer Care ta' Kastilja. Dan meta l-allegazzjonijiet huma serji immens u li fi kliem sempliċi ifissru li fit-toroq tagħna għandna nies li nataw liċenzja tas-sewqan sempliċement għaliex għaddewhom mit-test bi pjaċir. L-MEA qed titlobkom biex titolbu skuża, titlob skuża. Min? L-MEA. Fuq ix? L-MEA qed titlobkom biex tagħmlu apoloġija l-iskandli qed isiru. Ħa tagħmlu apoloġija? Minix informat. Ġus qarja dal-għodu. Għadni ma rajtix, skużani. L-MEA qed tgħid illi d-diskors tal-Prim Ministru qed jinstiga l-anarkija, inti taqbel ma l-MEA. Grazzi ħafna, Franċ. L-MEA qed tgħidilkom hekk, qed titlobkom għal apoloġija wkoll. Grazzi ħafna. Kemm il-darba l-affarijiet isiru skont il-liġi, Dan skont il-liġi biex qabbiżilu. Jiena naqbel l-affarijiet isiru skont il-liġi kif siwek tajjeb il-Ministru. Jimborġ bad dan biex qabbiżilu. Taħseb li skont il-liġi dan? Applikata għal-liċenzja t-tifla u hemm xarki u hemm ċans tqabbiżili. Qabbes le, qabbes. Dan il-messaġġ jimborġ batu lil Mansueto, eżatt kif inhu forward jaħulu. Jiena nerġa' ngħid istess ħaġa li għattilkom. Nerġa' ngħidlek li jimborġ dal-messaġġ batu lil Mansueto eżatt kif Jiena ħanerġa' nżomm l-istess ħaġa li għattilkom. Mansueto kienet jaqla xi grazzja għax il-Ministru Jimborġ batlu messaġġ ta' saċerdot biex jitlob għat-tifla tiegħu qabel it-test tal-karozza. M'għandekx kummenti? Il-Prim Ministru żgur ma jagħmilx dawn l-affarijiet. Jiena ma nista' naqabbes il-ħatex il-Ministeru tiegħi huwa dak Imma il-Ministeru. jimborġ batlu biex qabbiżha. Imma kieku waqgħu kiser siequ. Le, mhux kieku ġrat. Jimborġ batlu biex qabbiżha. Fil-Ministeru tiegħi jiena ir-requests li kulli ikunu ta' natura. Għamel sew imma li għaddielu iva jew le. L-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem kienet ċara fi kliema hekk kif ċanfret bl-iktar mod dirett li tmexxija ta' Roberta Bela u qalet li dan l-aġir qed iwassal għal stat ta' anarkija fejn kulħadd jista' jagħmel li jrid.